Fl-ewwel xahar ta' din is-sena f'Jannar, Malta kellha l-inqas rata ta' qatt minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Da ħareġ minn ċifri tal-Eurostat l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Hawnhekk ħareġ li Malta għandha rata ta' 2.6%. Ir-rata qatt f'pajjiżna iferm inqas mir-rata medja qatt tal-pajjiż tal-Unjoni Ewropea li tlaħħaq is-6%. B'dan ifisser li d-differenza hi ta' 3.4%. Wara Malta bl-inqas rata qatt fl-Unjoni Ewropea hemm il-Polonja, ir-Repubblika Ċeka u l-Ġermanja. Dan fil-waqt li bl-ogħla rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea f'Jannar hemm Spanja, il-Greċja, l-Iżvezja u l-Finlandja. Dawn iċ-ċifri pożittivi għall-ekonomija Maltija ġew irreġistrati f'perjodu ta' inċertezza ekonomika bil-gwerra fl-Ukrajna u anke dik fil-Vant Nofsani.